Il-Prim Ministru Robert Abela żar numru ta' kumpaniji fawdex li komplu jiġdu l-fiduċja ta' negozji u l-kumpaniji lokali fl-ekonomija Maltija. L-ewwel żjara tal-Prim Ministru kienet dik f'Hutchinson Gozo, kumpanija tal-manifattura li tħaddem mal-235 persuna u li tifforma parti minn kumpanija dinija li tħaddem aktar minn 40,000 persuna f'25 pajjiż differenti bid-dħul ta' madwar 5 biljun euro fis-sena. Dr. Abela flimkien ma' tmexxija ta' din il-kumpanija żar ukoll il-ħaddiema tagħha fejn hemmhekk ġie spjegat ukoll it-tip ta' xogħol li jsir u li jimraħ f'numru ta' setturi differenti fosthom dak tal-enerġija, d-difiża u l-avjazzjoni. It-tmexxija ta' Hutchinson Gozo spjegat ukoll kif l-aħħar snin il-kumpanija investiet ma' 6 miljun euro biex tkun tista' tiddiversifika il-ħidma tagħha filwaqt li tkun aktar effiċjenti fl-użu tal-enerġija permezz ta' makkinarju ġdid u postijiet ta' xogħol ġodda ta' kwalità għal aktar Awċin u Maltin. Sa dan it-tant fix-xewkija Għawdex, il-Prim Ministru żar il-kumpanija Magro Brothers li s-sena li għaddiet ħabbret investiment ta' 12.5 miljun euro li permezz tiegħu il-kumpanija se tkun tista' tirdoppja l-produzzjoni tagħha u tagħmilha mal-aqwa 5 kumpaniji Ewropej fis-settur. Fil-fatt it-tmexxija tal-kumpanija spjegat lill Prim Ministru kif matul l-aħħar snin il-kumpanija esperjenzat kabbir sostanzjali fl-esportazzjonijiet tagħha tat-table sources u matul l-2024 laħqet il-kapaċità sħiħa tal-produzzjoni. Kien għalhekk li nħass il-bżonn ta' dan l-investiment il-ġdid u li bekk wassal aktar xogħlijiet ta' kwalità fosthom bil-bżonn ta' 15-il technician speċjalizzat. Hawnhekk ukoll permezz ta' dan l-investiment il-konsum tal-enerġija se jonqos u permezz ta' dan il-proċess, il-konsumatur se jkun jista' wkoll jirriċikla l-fliexken li se jkunu 100% riċiklabbli.